L-Aġenzija Malta Marittima b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta nediet il-Maritime Seed Award. B'allokazzjoni ta' 100,000 euro qed issir sejħa kompetittiva lil innovaturi u intraprendituri interessati li jqarbu l-idejat tagħhom lejn il-kummerċjalizzazzjoni. Franco Xkembri minn Malta Marittima spjega aktar dwar dan. Jistgħu jkunu akademiċi, jista' jkunu studenti, jista' jkunu entrepreneurs, imma l-importanti li jkunu idejat innovattivi fuq dik qed nisqu ħafna li ma rridux xi ħaġa li saret tradizzjonalment iżda xi ħaġa ġdida u innovattiva. Waqt l-istess konferenza tneddiet ukoll il-pjattaforma marittima tal-Università li għandha lan li tilqa' l-isfidi, l-bżonnijiet u s-servizzi relatati mal-baħar. Dan biex tpoġġi lill-Università birwol aktar ċentrali u effettiv f'inizjattivi marittimi, kemm lokali u kif ukoll internazzjonali. Aldo Drago, Viċi President tal-Pjattaforma Marittima, spjega kif fl-Università ssir ħafna riċerka u attività relatata mal-baħar. Iżda wasal iż-żmien li l-isfida li jkunu integrati dawn l-attivitajiet anke fid-dawl tad-domanda dejjem tikber tkun indirizzata. Dan anki għaliex fi kliemu li rwol li l-Università tixtieq tagħti lill-industrija marittima Maltija hija ferm iżjed ambizzjuża. Dan jeħtieġ li l-forzi li għandna fl-Università naqduhom aktar flimkien, ħalli nkunu aktar proattivi, nkunu aktar effiċenti biex nagħtu s-servizz tagħna u ntejbu din il-parti tal-ekonomija li hija daqshekk importanti li neċivjaw fiha. Il-Ministru Manuel Malija tenna li hija l-politika ta' dan il-Gvern li jgħin u jappoġġja individwi b'idejat innovattivi biex jirnexxu. Allura li tipprovdi għajnuna finanzjarja f'dan l-istadju huwa ta' importanza fundamentali biex tajn lil dak li jkun jibdel idea kreattiva f'kunċett li jista' jwassal għal kummerċjalizzazzjoni. L-applikazzjonijiet se jibqgħu jintlaqgħu sa nhar it-tlieta 25 ta' April. Għal aktar dettalji wieħed jista' jżur is-sit elettroniku www.takeoff.org.mt.